Il-ħidma tal-Malta Industrial Parks brabta mal-proġett tal-Crafts Village hija waħda konsistenti. Għalkemm hemm ħafna li għadu fis-stadju ta' ippjanar fl-aħħar sentejn, sar xogħol kbir li wassal biex issa saret applikazzjoni għal fondi Ewropej. Id-deputat chairman tal-Malta Industrial Parks Joshua Zammit iddeskriva dawn il-fondi bħala importanti fi proġett li huwa ambizzjuż. Din il-ġimgħa stess submitjajna l-applikazzjoni għal fondi Ewropej u dak insiru nafu issa meta din l-applikazzjoni tiġi eżaminata u jkun risposta fuq jekk il-fondi mhux se jkunu available jew le. Meta kien jitkellem dwar dak li sar fl-aħħar sentejn, Zammit spjega kif kien hemm kwistjonijiet ikkumplikati x'wieħed indirizza. Aħna dejjin fuq din il-ħidma dawn l-aħħar sentejn. Li għamilna sissa kienet li prattikament wasalna fl-aħħar tal-ippjanar kollu li kellna nagħmlu. Jiġifieri lestejna il-design kollu, applikajna l-permess, ġibna l-permess min-naħa tal-MEPA, tkellimna man-nies li kienu qegħdin joperaw minn hemmhekk, ikklirjajna l-affarijiet kollha li għandhom x'jaqsmu ma l-aspett legali u prattikament dawk ġew sorvoluti kollha issa. Minkejja li t-taħdidiet mal-operaturi mhux dejjem kienu faċli, Joshua Zammit spjega kif illum dawn ukoll huma lesti biex jagħtu semhom f'dan il-proġett. Sem li se jkun rifless f'4 miljun euro investiment min-naħa tagħhom. Il-tenants, ġifieri l-operaturi, il-crafts people li qegħdin joperaw minn tali, dawn huma se jkunu qegħdin jinvestu u din hija sinjal ċar fil-fiduċja li għandhom fil-proġett vizavi dak li qegħdin nagħmlu aħna u li se jkunu qegħdin jagħmlu huma se jkunu qed itellaw il-workshops tagħhom li minnhom se jkunu qegħdin joperaw. B'hekk wara li dawn il-kwistjonijiet kienu miftehma u l-applikazzjoni għal fondi Ewropej lesta kien imiss li jibda tfassil tas-sejħa għall-offerti. Il-ħsieb aħħari huwa li Crafts Village jerġa' jingħata l-ħajja u ma jkunux biss it-turisti li jżuruh. Sa naraw Crafts Village prattikament ġdid. Is-simma li huwa interessanti ħafna li aħna dak li provajna nagħmlu għalmenu l-viżjoni tagħna dan il-villaġġ hija li kien kemm attrazzjoni turistika kif ukoll attrazzjoni għal familji Maltin. Allura jkun hemm opportunitajiet biex wieħed ikun jista' jieħu l-familja tiegħu hemmhekk ikun jista' jkun hemm it-tfal għandhom fejn jilagħbu, ikun hemm minn fejn tista' tixtikol, ikun hemm minn fejn tista' tara l-artisans jagħmlu x-xogħol tagħhom kemm kien turist kif ukoll kien Malti u se jkun hemm attrazzjoni kemm għat-turisti kif ukoll għall-familji Maltin u għawċin.